Fir-raħal pittoresk tal-Qrendi, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Roderick Galdes inawgura binja ġdida ta' housing soċjali li se tagħti saqaf dinjitus lil 26 familja. Il-proġett sar b'investiment ta' 4 miljun euro u jikkonsisti f'binja ta' 26 appartament u 20 garaxx għal familji meqjusa vulnerabbli. Il-Ministru Roderick Galdes qal li l-Gvern irid ikun ta' spalla għal dawn il-familji u jagħtihom post denju illi kun jista' joffrilhom ġejjin sabiħ kemm għalihom u anke għal uliedhom. Kompla jispjega li dan l-investiment sar f'żona mill-isbaħ fil-qalba tal-komunitajiet għaliex qal il-Gvern jemmen bisħieħ fl-inklusività ta' kull individwu fis-soċjetà. Dan il-proġett huwa t-tieni minn 3 proġetti ta' akkomodazzjoni soċjali ġodda fil-lokalità tal-Qrendi. L-ewwel proġett li diġà ġie inawgurat kien jikkonsisti fi 11 residenza ġdida ta' akkomodazzjoni soċjali. B'kollox fil-Qrendi ser ikunu qed jiġu inawgurati 61 appartament ġdid bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali li l-Gvern jibni madwar 1700 appartament ġdid.